Il-Kurċifiss ta' Ġisu, kurċifiss bi storja twila, storja li issa tinsab miġbura kollha fi ktieb wieħed. Dan il-ktieb ġie mniedi fil-Knisja ta' Ġisu fil-Belt Valletta fil-ġurnata dedikata lid-Duluri. Tkellimna ma' Christian Attard, l-editur ta' din il-pubblikazzjoni. Il-ktieb għandu żewġ taqsimiet. L-ewwel taqsima fil-fatt tiddokumenta n-naħa storika tal-kurċifiss u mhux biss, ġifieri hemm ħafna informazzjoni uħut minna ġdida dwar il-kurċifiss, argumenti ġodda, ideat ġodda, mistoqsijiet ġodda li forsi nippruvaw nirrispondu wkoll fil-ktieb. Imma l-ewwel taqsima mhux biss fuq il-kurċifiss, anke titkellem pereżempju dwar l-istorja tal-fratellanza li fil-fatt kienet ikkummissjonat il-kurċifiss. Għandna paper oħra dwar il-vari tal-ġimgħa l-kbira tal-Belt li uħut minnhom setgħu ġew influenzati fil-fatt mill-ikonografija tal-kurċifiss. Ġifri hemm laqta storika interessanti immens. U hemm nofs ieħor it-tieni taqsima tal-ktieb li tiddokumenta l-proċess kollu ta' restawr li għadda minnu konservazzjoni li għadda minnu l-kurċifiss. Fil-ktieb wieħed jista' jsib il-mod ta' kif issawwar dan il-kurċifiss tas-seklu 17 u l-materjal li ntuża fost ħafna aktar informazzjoni unika. NetNews tkellem ma' Kate Xikluna li forma parti mill-Arċikonfraternità tas-Santissimu Kurċifiss. L-Arċikonfraternità għal dan l-aħħar sentejn u anke ftit iktar ilqa taħdem fuq ir-restawr u konservazzjoni ta' kurċifiss. Palma tafu s-sena għaddiet f'Mejju li għadda saret l-inaugurazzjoni tiegħu kien proċess twil ħafna li fih ukoll tallimna ħafna affarijiet ġodda grazzi għar-riċerka kollha li saret kemm dik storika u anke xjentifika u allura kienet tkun ħasra li daw ir-rapporti nagħlquhom kollha u niffaljawhom x'imkien. Kienet il-pass awtomatiku li speċita naħsbu fi pubblikazzjoni interessanti. U bekk għal din l-aħħar sena minn meta inaugurajna l-kurċifiss hawnhekk banna naħsbu iktar. F'din il-pubblikazzjoni wieħed jista' jsib bosta affarijiet interessanti fosthom X-ray komplut tal-kurċifiss u stejjer li jabbinaw dan il-kurċifiss ma' dak li nsab f'San Marcello f'Ruma. Minħabba ċirkostanzi li nsabu fihom bħalissa qed tkun offruta l-faċilità ta' delivery f'kull lokalità madwar Malta u Għawdex għal dawk li huma interessati jakkwistaw dan il-ktieb. Għal snin twal baqa' qatt ma sar magħruf fejn inħadem il-kurċifiss mirakolus, però probabbilment sar f'Malta, dak li nafu u li huwa wieħed mill-isbaħ kurċifissi f'pajjiżna.